Il-ħidma biżla tal-furnar Maltin u l-istorja ta' kif ħolma saret realtà li jisimha Maple huma l-qofol tal-ktieb Nenu for the Love of Maltese Bread li ġim niedi waqt serata taħt il-patronċinju tal-eċċellenza tagħha il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca. L-awtriċi Sendika Lea Portelli qalet li l-ktieb jirrakkonta storja ta' tifel li kellu ħolma u ta' koppja li ħadmu flimkien biex din il-ħolma seħħ. L-awtriċi rrakkuntat kif waqt li kienet qed intervista lil Nenu De Bono, innutat kif irnexxielu jiżviluppa l-viżjoni tiegħu anke meta dan kien ifisser li jmur kontra l-kurrent. Iqalet ukoll li Nenu nnifsu insista li l-ktieb joħroġ ukoll apprezzament lejn ix-xogħol qiebes tal-furnar. Jina l-bidu nagħmet li ma tantx kont naf dwar Nenu ħlief li huwa s-sit tal-Maple. Però huma tant huma nies li laqgħa jilqgħuk u jagħtuk kollox li għandek bżonn, jiġifieri tmur tibda titkellem u jibda il-klim paċċira sa jibda ġej. Ħafna memorji, sibna d-dokumenti li kellna bżonn, kien hemm ċertu affarijiet li morna nsibuhom mill-librerija pubblika. Huma speċjalment tant huma nies umli. Li ma tkunx eżatti forsi l-impressjoni li jkollok għall-bidu, taħseb li ħajkunu nistretti u hekk. Tant huma minn tagħna biex li kif jgħid il-Malti, li it was a joy to write u tibda tkellimhom. Qasna x'naqbad ngħidlek. Waqt diskors tal-okkażjoni s-Sur Carmel De Bono, magħruf bħala Nenu, qal li ma tistax issemmi l-furnar mingħajr ma ssemmi l-familja, minħabba li x-xogħol kien jinvolvi l-familja kollha li kienu jistinkaw biex iżommu l-prezz tal-ħobs baxx. Ir-rakkonta kif fil-passat il-furnar kien parti ċentrali mill-ħajja tal-lokal, aktar u aktar fl-aktar żminijiet tibsin bħal pereżempju matul il-gwerra. Dak il-iskop li rrid nagħmel dan il-ktieb biex N-nis tiġi konxa naqra fuq il-furnar u nixtieq anzelli barra dan il-ktieb isir studju fuq il-furnara li ħadmu f'Malta daw l-aħħar żmien mhux speċjali anke waqt il-gwerra li daw ħadma jiftakar fihom, ħadma jiftakar fihom. Kienu sagrifiċċi kbar għalihom infushom barra triq qasmu biż-żwiemel ma kienx hemm korozzi, kien hemm inċidenti fuq żwiemel anke bil-balal u fuq nies furnara matul il-gwerra. Madu ħadma, nixtieq ukoll li b'dan il-ktieb niġu konxi tal-ħobża Maltija qabel ma jkun tard wesq. Jiena nibża li l-ħobża il-progress qed joqtolha naqra u għandna ħobża li llum għandha ma xiex tikkompeti bħala nutrient għax hija sempliċi mingħajr aġġettivi ġa fija kif hawn il-ħobż tal-lum. Huwa ta' dużunura li jinek nitilfuha għax għandna oġġett biex niftaħru biha. L-eċċellenza tagħha l-President stqarret li l-familja hija s-sigrit tas-suċċess tal-Maple. Dan għaliex il-familja kollha kienet parti minn din l-istess storja b'deċiżjonijiet koraġġużi li magħhom ġabu wkoll riski kbar. Hi qalet li bħala Maltija tħossha gburija ferm bil-familja De Bono, mhux biss għar-riżultati li kisbu u saħħaw matul is-snin, imma wkoll għall-fatt li baqgħu leali lejn il-konsumatur billi taw ħajja mill-ġdid il-ħobża Maltija u tipi differenti ta' ħobż, bħal pereżempju il-ħobża samra li fiż-żmien kienet il-ħobża tal-maġġoranza tal-familji Maltin. L-ktieb ta' Nenu jirrifletti aspetti importanti ħafna fil-ħajja ta' Nenu, ta' Angela u l-familja tagħhom. Aspetti li ma affettwawx lilhom biss bħala familja, imma affettwaw jiena ngħid lis-soċjetà. Għaliex Nenu kien kapaċi bil-dedikazzjoni u l-passjoni u l-mħabba lejn ħobża Maltija jagħmel rivoluzzjoni sikta. Jerġa' jagħti viżibilità dik il-ħobża propja Maltija u jerġa' għajjem dik l-entużjażmu għaliha. Jirrifletti wkoll is-suċċess tiegħu l-għaqda tal-familja tiegħu u lina flimkien kemm ħadmu b'determinazzjoni imma wkollax kien hemm dik l-għaqda u dak il-ftehim is-suċċess ma setax ma jonqos. L-ktieb Nenu for the Love of Maltese Bread huwa pubblikat minn Merlin Publishers.